Il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea għandha żewġ qrati differenti. Il-Qorti tal-Ġustizzja li hija l-Qorti Superjuri u l-Qorti Ġenerali. Kull qorti tisma' tipi ta' kawżi speċifiċi. Ir-rwol ewlieni tal-Qorti Ġenerali huwa li tiżgura li l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea josservaw il-liġi. Għalhekk hija tisma' rikorsi jippreżentati minn individwi jew kumpaniji kontra deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea li jaffettwawhom direttament. Dawn jinkludu deċiżjonijiet meħuda mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Uffiċċju tal-Proprjetà Intellettwali tal-Unjoni Ewropea u mill-Aġenzija għas-Sustanzi Kimiċi. Hija tisma' wkoll rikorsi jippreżentati minn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea kontra atti adottati mill-Kummissjoni Ewropea. Naddu issa l-Qorti tal-Ġustizzja. Billi l-imħalfin nazzjonali japplikaw id-dritt tal-Unjoni Ewropea, jistgħu jagħmlu domandi dwar l-interpretazzjoni tal-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea jew dwar il-validità tagħha. Il-Qorti tal-Ġustizzja tisma' l-biċċa l-kbira tar-rinviji għal deċiżjoni preliminari. Hija tiżgura li d-dritt tal-Unjoni Ewropea jiġi interpretat u applikat b'mod korrett mill-imħalfin nazzjonali kollha madwar l-Unjoni Ewropea. Madankollu dawn id-domandi jintbagħtu lill-Qorti Ġenerali jekk ikunu jikkonċernaw il-VAT, is-sisa u d-dazzi ta' dwana, l-iskambju ta' kwoti tal-emissjonijiet ta' gassijiet serra jew il-kumpens lil passiġġieri tal-ajru. Il-Qorti tal-Ġustizzja tisma' wkoll kawżi mresqa mill-Kummissjoni kontra Stat Membru tal-Unjoni Ewropea li fil-fema tagħha jkun kiser il-liġi, kawżi bejn l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, kawżi mresqa minn Stati Membri kontra leġiżlazzjoni adottata mill-Unjoni Ewropea u appelli minn sentenzi tal-Qorti Ġenerali. Iż-żewġ qrati billi jaqsmu bejniethom il-pis tax-xogħol b'dan il-mod jiżguraw livell għoli ta' ġustizzja fl-inqas ħin possibbli u fl-interess taċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea.